Għal-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil, il-fatti ġodda żvelati brabta mal-Operat tal-eks Ministru Giovanna Debono ma jfissru xejn. Giovanna Debono tinsaqsik ser tieħu U jiena qed inwieġbek fuq dak li qed jagħmel il-Prim Ministru tiegħek illum. Wara SMS żvelat minn kuntrattur li talab li jitħallas ta' xogħol li jagħmel fil-privat u ittra pubblikata l-ħadd dwar kif kienet tindaħal fl-Operat tac-Civil, Busuttil reġa' ddeċida li ma jieħux passi kontra Giovanna Debono. Għal Busuttil għadha tagħti tweġiba li fiha qal biss li jrid jistenna. Giovanna Debono ser tieħu Fuq Giovanna Debono diġà weġibt aktar minn darba. Mistoqsi kif il-fatti żvelati fl-aħħar jiem ma jbidlu xejn, Busuttil ma ċaqlaq xejn mill-pożizzjoni oriġinali tiegħu. ħarġu SMS u ħarġet ittra l-biraħ fil-Malta Today. Għamilli mistoqsija u weġbek sewa. Għamillek mistoqsija. Il-bieraħ ħarġu aktar dettalji, ħarġet xkol SMS minn kontrattur nar l-erba li għadda. Inti se tkompli tażel li tistenna l-investigazzjoni tal-Pulizija. Giovanna Debono diġà weġibtek aktar minn darba.